Il-Fondazzjoni għall Konservazzjoni tan-Naħla Maltija nediet proċess lejn pjan ta' azzjoni għall konservazzjoni tal-insett nazzjonali. Fl-ewwel fażi ta' dan il-proċess ġie ppubblikat dikjarazzjoni ta' intenzjoni b'planijiet li ser jiffurmaw is-sisien ta' dan il-pjan strateġiku. Il-Fondazzjoni tistieden lil dawk kollha interessati jikkontribwixxu permezz ta' konsultazzjoni komunitarja. Il-kummenti jistgħu jitħallew permezz ta' formola provduta fuq is-sit elettroniku tal-Fondazzjoni. L-iskadenza s-sottomissjonijiet hija 30 ta' Settembru 2025. Kun parti minn dan il-proċess.